Seba snin ta' ħidma bla waqfin u determinazzjoni sabiex komplitinata la l lajnuna lil dawk il persuni li batu minn kondizjonijiet neurologiċi. Seba snin laħu l-qofol taħħom il-ħamis fil e kif l-organizzazzjoni ELS Malta inaugurati t-tini darbjorn din id-darba fħazzebuċ. Grazzi għal ftuħ ta' din id-dar ELS Malta se tkun aktar pazjenti li ma jistawx jibqaw f'darom minħabba gravità tal-kondizjoni fizika tagħhom, dan fil-waqt li jibbenefikaw minn kura 24 sija kuljum u servizzi attrezzati. Minn fabrika abbandonata dan il posti issan bidel f'dar mill liżbaħ pħames solari, bi spazji residenti u dawn naturali kullimkien. Din id-dar ma biss il-kura mill-infermira u professjonisti, izdan daw kol bitħa ħan kappella, kafetterija, gym u terapi pool, servizzi li żgur se jkunu ta' benefiċju gbira residenti. Muħat ċerimonja tal-inaugurazzjoni bjon formuza saħaq li l-proċess biex imbinit id-dar kien wieħed ferm diffiċli. Il-pandemija, l-waqfin tas settur tal-kostruzzjoni u l-gwerra tal ukraina kollha kienu ostak li jaffaċjaw. Barra minne kiexon sofra minn ħafna dew minniħor, izda grazzi għal ġenerozità tal-poplu maħanti wawċi dan il-proġett xorta wahda kien possibli. Prezenti għal ftuħ ta' din id-dar kienem il-kap tal-Partit Nazjonalista Bernard Grek, il-Priministru, bosta mistidna distinti kifu ukoll diversi deputati tal-Partit Nazjonalista. Intant, fl-24 ta' settembru għajalles Malta setkunet t organizza maratona ġbir ta' fondi bris darbjon respajt inizjattiva li sir sena sa' biex tib l-hidma importanti li sir din laqda ma' personi li huma ma' verament fil-bżon.